It-tfassil tal-futur ta' pajjiżna u ġensu qed jiġi definit bl-aktar mod wiesa permezz tal-Viżjoni Malta 2050 b'90 mira f'diversi oqsma li jiġbru iżjed minn 1800 miżura b'kollox bil-maġġoranza tagħhom li jridu jintlaħqu sa 10 sin oħra, jiġifieri fl-2035. Minkejja riżultati sinifikanti tal-aħħar snin, il-Gvern Malti qed jimmira li b'din il-viżjoni li issa tnediet tal-konsultazzjoni pubblika pajjiżna jkun aktar imħejja għal tendenzi globali bħat tibdil fil-klima, l-innovazzjoni teknoloġika u l-evoluzzjoni demografika nazzjonali. Il-Viżjoni Malta 2050 li ġiet fdata fidejn il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri se tara wkoll it-twaqqif ta' tim maniġerjali taħt it-tmexxija tal-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim-Ministru Mark Mallija. Dan it-tim se jikkordina b'mod holistiku lill-Ministeri kollha fit-twettiq ta' tali miżuri. Appena l-viżjoni tibda tiġi attwata wara li jintemm il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika u jitlesta r-rapport finali, iċ-ċittadin innifsu se jkun jista' saħansitra jiskrutinizza l-progress fuq kull mira permezz ta' KPI dashboard li tovri iżjed trasparenza u kontabilità. Il-viżjoni se tkun ibbażata fuq il-pilastri li ġew identifikati dawn huma tkabbir ekonomiku sostenibbli, servizzi aċċessibbli bbażati fuq ċittadini, pajjiż reżiljenti b'sistema edukattiva moderna u użu għaqli tal-art u l-baħar tagħna. Fejn tidħol il-mira l-kwalità sana tal-ħajja l kulħadd li wkoll ċentrali fil-Viżjoni Malta 2050, il-Gvern qed jara li juża kejl aktar ġust u realistiku bbażat fuq il-kalkoli tal-ġnus Magħquda għall-iżvilupp uman u l-mekkaniżmu ta' dħul medjanu tal-esperjenza tal-ħajja użati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Fil-każ tal-iżvilupp uman, il-Gvern qed jiffissa li jwassal lil poplu Malti wawċi fil-lista tal-ġnus Magħquda mal-aqwa 20 sal-2035 u mal-aqwa 10 sal-2050. Fejn jidħol it-dħul medjan ta' dak li jibqa' fil-bwiet taċ-ċittadini li hu differenti mill-medja nazzjonali għax jikkalkula eżatt il-punt fejn nofs il-popolazzjoni taqla iżjed u n-nofs liħor jaqla inqas, qed ikun antiċipat li dan jilħaq il-15% iżjed mill-livell medjan Ewropew sa 10 snin oħra. Sal-2050 dan għandu jkun ukoll 35% ogħla minn dak Ewropew. Fil-każ tal-kejlin ġenerali tal-esperjenza tal-ħajja li skont il-Eurostat fl-2023 konna fit-12 post Unjoni Ewropea, il-Gvern qed jimmira li nkunu mal-aqwa 10 sal-2035 u mal-aqwa 5 sa 25 sena oħra. Ir-rapport voluminus tal-Viżjoni Malta 2050 jara li b'mod partikolari jissaħħu l-oqsma tat-turiżmu u l-gaming biżjed kabbir sostenibbli, jiġi aċċelerat l-iżvilupp setturi potenzjal kbir bħal baħir u marittimu, l-avjazzjoni u s-servizzi finanzjarji waqt li tiġi trasformata l-industrija tal-manifattura biżjed enfasi fuq il-produzzjoni ta' semiconductors u l-farmaceutiċi. Ma dan il-pajjiż qed jimmira lejn operat eċċezzjonali fil-kostruzzjoni bil-fażijiet tal-ippjanar sa twettieq, anke hawn b'impensji fuq il-kwalità u mhux il-kwantità. Dan kollu għandu lan li minbarra titjib u sostenibilità in ġenerali wkoll isaħħaħet tkabbir f'dawk magħrufin bħala l-Blue u l-Green Economies li flimkien jgħoddu għal iżjed minn terz inizjattivi li ġew identifikati. Il-konsultazzjoni pubblika li tneddiet it-tlieta se tibqa' għaddejja l-5 xhur li ġejjin sad-9 ta' Settembru biex kull min irid jagħti sehmu favur l-iżvilupp sostenibbli tal-pajjiż ikun jista' jagħmel dan bl-aktar mod ħieles.